Eċċellenza, inti wieħed mill-kelliema tal-Konferenza Internazzjonali fil-Vatikan Rethinking Europe fejn hawn mexxejja tal-Knisja u anke politiċi Ewropej fejn tiddiskutu l-isfidi għandha bħalissa quddiem l-Ewropa. Inti enfasizzajt fuq l-integrazzjoni u l-bżonn li nibnu il-pontijiet u mhux il-ħitan. Tista' tenfasizza aktar dwar il-kumment tiegħek? Waħda mill-kummenti li laqtuni li ġaluni naħseb ukoll huwa li l-Ewropa iżjed milli Unjoni tal-Istati kienet dejjem moħluma li tkun Unjoni tal-Popli. Allura meta nitkellmu fuq l-integrazzjoni qed nitkellmu fuq l-għaqda bejn il-popli li ma jitilfux l-identità kulturali u storika tagħhom imma jaslu għal persważjoni, konvinzjoni li il-ġid ta' pajjiż u ta' poplu u wkoll il-ġid ta' pajjiż u ta' poplu ieħor. Allura l-ġid komuni tal-Ewropa, jiena ikkwotajt anke il-Papa Franġisku fejn jinsisti li din is-solidarjetà dan ix-xogħol għal ġid komuni irid ikun ukoll bejn il-ġenerazzjonijiet, mhux biżżejjed li aħna naħdmu biex inkunu komdi aħna bħala popli Ewropej, imma rridu naħsbu fid-dinja in ġenerali, f'popli oħra u koll fil-ġenerazzjonijiet li ġejjin warajna. U il-post tan-nisrani f'dan kollu fejn jgħat quddiem l-isfidi tal-Ewropa? Il-post tan-nisrani huwa post privileġġjat għaliex l-aspirazzjonijiet fondamentali tal-Ewropa huma wkoll aspirazzjonijiet fondamentalment insara għaliex għax huma bbażati fuq il-konvinzjoni li kull bniedem għandu d-dinjità tiegħu li l-valur tal-ħajja huwa primordjali sa mill-bidunet tal-konċipiment sa tmiem naturali tal-ħajja u li l-bniedem jgħix tajjeb jekk huwa fi stat ta' dritt fejn id-drittijiet fondamentali jiġu rispettati u fejn is-salt ta' dritt mhijiex biss kelma imma wkoll realtà ta' kuljum. Eżempji, kif nistgħu nwasslu dan il-messaġġ bl-eżempji? Nieħdu pereżempju l-esperjenza tagħna f'Malta. Aħna għandna tradizzjoni ta' akkoljenza kultant tidħol fi kriżi għaliex forsi nibżgħu. Imma meta kont qed naqra rapport li sar milux fejn intervistaw diversi emigranti li qed jgħixu fostna, wieħed jirrealizza l-poplu Malti kemm jilqal dak li jkun, kemm hija faċli pereżempju għall-immigranti tagħna li jħossuhom parti minnha, semmew pereżempju l-festi tagħna li huma jħossuhom parti miċ-ċelebrazzjoni tagħna x'il-festi tagħna verament huma ferħ kontaġjuż meta ma jinqalx inkwiet bejnietna, imma aħna wkoll irridu mhux biss nilqawhom il dawn ħutna, imma inħadnuhom bħala biex ngħidu hekk parti mis-soċjetà tagħna u allura nikkonvinċjhom li jridu jaħdmu għal ġid komuni flimkien magħna.